Ġie ffirmat ftehim bejn l-Awtorità Maltija għall-Mediċina u l-Isptar San Vincenzo de Paul bilan li jkun hemm kollaborazzjoni bejn iż-żewġ entitajiet fl-oqsma tal-farmaceutika. Permezz tal-ftehim għal 5 snin li ġejjin, il-partit qed jaraw li janalizzaw il-benefiċċji fuq il-kwalità tal-ħajja tar-residenzi ġewwa djar tal-kura kif ukoll li jissaħħaħ il-kunċett ta' clinical pharmacy fost għanijiet oħra. Sabiex l-anzjani jibqgħu jingħataw kura tal-ogħla livell permezz tal-ftehim ukoll, l-Awtorità Maltija għall-Mediċina flimkien ma' professjonisti mill-Isptar San Vincenzo se jikkollaboraw flimkien fuq riċerka dwar interazzjonijiet ma' droga u reazzjonijiet avversi mill-mediċina. Il-Ministru l-Anzjanità Attiva ġewwa Tjena Bera ippresida l-iffirmar ta' dan il-ftehim. Huwa spjega li l ewlieni ta' dan il-ftehim u li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani hekk kif permezz ta' din il-kollaborazzjoni se twassal sabiex is-servizzi ta' clinical pharmacy ikunu disponibbli għal pazjenti jew residenti fl-Isptar San Vincenzo. L-Awtorità tal-Mediċini ta' Malta ħadd ikkollabora mal-faċilità ta' San Vincenzo de Paul sabiex clinical pharmacists jersqu qrib ir-residenti tagħna u jieħdu ħsieb il-mediċini li jkunu qed jieħdu.